Il-Kunsill Malti għall-Arti ta' bidu għal proġett Malti li ser jieħu sehem fil-Festival Popolari il-Biennale ta' Venezia fl-2022. Bit-tema Diplomazija astuta l-artisti u l-kuraturi inspiraw irbieħhom il-tuħ ir-ras ta' Caravaggio, pittura li tinsab ġewwa l-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Min hawnhekk huma studjaw ir-rilevanza li għandha din l-arti fid-batijiet u l-ħajja tal-lum il-ġurnata. B'hekk mistenni li tinħoloq arti kontemporanja permezz ta' struttura tal-ħadid. Il-kuratur Kiċi Berras wieħed mill-parteċipanti saħaq kif dan il-proġett mistenni jilħaq il-qofol tiegħu fl-2022 fil-Padiljun ta' Malta. Il-Padiljun ta' Malta hija sala kbira ħafna, warehouse kbir ħafna li aħna dak li huwa metall ħanilabu bil-metall u ħanilabu bis-silenzju bl-iskit biex nagħtu din l-esperjenza immersiva f'installazzjoni li ħajamlu l-artisti tagħna. Il-Ministru għall-Arti José Herrera stqar kif din it-tip ta' partiċipazzjoni f'attivitajiet internazzjonali bħal din imur id fit mal-ħsieb tal-Gvern li jkompli jippromovi u joħloq pjattaforma għall-artisti Maltin. Dina jipparteċipaw fiha fuq minn 8 pajjiż, jiżuru din il-fiera miljuni ta' nies u naturalment il-preżenza tagħna hemmhekk tgħin biex inkomplu npoġġu l-pajjiżna fuq il-mappa mondjali.